Minkejja rapport wara ieħor dwar kemm mill-finanzi tal-gvern qed igawdu biss tal-qalba, il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat evita milli jikkummenta dwar imqar waħda minn dawn l-istejjer. Minflok, fl-intervent tiegħu waqt attività politika fil-Mosta, Muscat attakka kontinwament lill-Oppożizzjoni Nazzjonalista li preżentat aktar minn 100 proposta fid-dokument ta' qabel il-baġit. Minnaħa l-oħra, kellhom jgħaddu aktar minn 7 snin biex jammetti li l-politika ta' Gvern Nazzjonalista dwar l-enerġija kienet tagħmel sens biex jitnaqsu l-emissjonijiet, xi ħaġa li Gvern Laburista falla fiha. Għax qed jgħid hawnhekk il-Prim Ministru Gonzi. U din importanti li nifhmuha. Qed jgħid jien ma rridx innaqqas il-kontijiet. Imma ma rridx innaqqas il-kontijiet mhux b'kapriċċ. Ejja ngħidu li f'mument minnhom il-Gvern Nazzjonalista kellu lan tajjeb li jnaqqas l-emissjonijiet. Dikjarazzjoni ċara minn Muscat innifsu li turi kemm il-Partit Nazzjonalista dejjem kellu viżjoni għal futur tal-pajjiż u kemm il-Partit Laburista kien qed iqarraq fil-kritika tiegħu. U ħabbar li l-Gvern mhux jeskludi li jolli l-età tal-edukazzjoni obbligatorja bl-idea li ammetta li minna jbatu l-aktar il-familji foqra fil-waqt li jkun hemm bżonn ta' aktar barranin jiġu jaħdmu biex jimlew il-vojt li jħallu dawk li jibqgħu jistudjaw. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus ammetta li dan kien baġit riċiklat. Il-kap tal-Oppożizzjoni beda jgħid baġit irriċiklat. Jiena ngħid xemm li tirriċikla. Aħna irriċiklajna dak li l-poplu niżel tajjeb miegħu. Fl-istess waqt il-Prim Ministru kompla bil-wedijiet riċiklati fosthom li se tiftaħ l-iskola tal-Awra li suppost fetħet sentejn ilu weda li issa ilu jagħmilha għal ta' snin. Is-sena d-dieħla tinfetaħ skola pereżempju fil-Awra. U dwar l-edukazzjoni tkellem ukoll il-Ministru Evarist Bartolo li ddikjara kif is-surplus li ddikjara l-Gvern Laburista qed igawdu minnu l-għalliema. Fejn marru l-flus li bil-għaqal ksibna u kabbarna da' snin li għaddew, da' 7 snin li għaddew. Marru biex intejbu ħafna il-kundizzjonijiet u l-pagi tal-edukaturi tagħna. L-istatistika qed tmeri dan il-fatt kif studju li sar mill-Kummissjoni Ewropea jikkonferma li l-għalliema f'Malta huma mħallsa anqas mill-medja ta' 42 pajjiż fl-Ewropa. Il-Prim Ministru stess jammetti li pajjiżna qed jitlef dejjem aktar edukaturi. Li huma affarijiet li jdaħkuk. Sewa qal il-Ministru, sewa qal Varist, irreżenjaw il-Mario Camillo jgħidulna irreżenjaw għalliema. Irreżenjaw 34 ruħ minn għalliema. Il-Union sal-għalliema stess ilhom xhur jagħmlu talbiet u appelli għal kundizzjonijiet aħjar, tant li kellhom isejħu għal diversi azzjonijiet industrijali.